Merħba, illum ser nitkellmu fuq wieħed mit-teżori kbar li hawn f'din il-Bibljoteka li huma kollezzjoni ta' akwarelli maħluqa minn Charles Frederick Brockdorff kważi 200 sena ilu fil-bidu tas-seklu 19. Biex nifhmu id-dinja li nħolqu fihom, tajjeb niftakru li t-turizmu kif nafu illum kien għadu fil-bidu tiegħu. Diġà fis-sekli ta' qabel kien hemm il-moda li wieħed imur jivvjaġġa jekk ikollu biżejjed risorsi, jekk ikun sinjur biżejjed imur jivvjaġġa biex jara l-antikitajiet tal-Griegi u tar-Rumani. Però f'dan il-perjodu din il-moda kienet dejjem qiegħda tinfirex aktar. U wara li għaddew il-gwerer Napoleoniċi, il-gwerer kontra Napoleon, fil-bidu tas-seklu 19, kellna minn ġdid mewġa kbira ta' turizmu. U naturalment dan kien żmien meta kien għad m'hemmx il-fotografija, ma stajx tieħu ritratt para tifkira tal-postijiet li tkun rajt u żort. Allura tifkira popolari ħafna, souvenir, kienet li tixtri xi veduti impinġija minn artisti bħal dawn l-akwarelli biex tkun tista' tibqa' tiftakar u turi l-ħadd ieħor x'kont esperjenzajt. Naturalment, kollezzjoni bħal din ta' diversi akwarelli, fil-fatt hija kollezzjoni ta' 17 l-akwarell tal-ġgantija u 2 taċ-ċirku tax-xara li hu viċin ħafna, li jiffurmaw minn kollezzjoni akbar li kienet miġbura f'album wieħed, li fiha anke veduti tal-belt. Naturalment biex ikollok kollezzjoni bħal dik, rid tkun sinjur kbir. U jista' jkun li l-persuna li kien ordna dawn jista' jkun li saru forsi anki apposta għalih kien it-tieni duka ta' Buckingham u Chandos li nafu li ġie Malta, żar il-Belt, żar ukoll Għawdex u mar il-Ġgantija. U propju f'din il-parti tal-Ġgantija, jiġifieri fit-tempju tax-xelluk malli tidħol fuq il-lemin, nafu mid-djarju tiegħu li hemm anke kopja tiegħu li titkellem dwar il-żjara tiegħu fil-Ġgantija u hemmhekk isemmi li f'din il-parti tal-Ġgantija għamel skaf żgħir u għamel skoperti interessanti. U jista' jkun, m'aħniex ċerti imma hija possibilità, li l-persuna li naraw hawnhekk qiegħda tipponta propju lejn din iż-żona hija propju dan id-duka. L-artist li ħoloqhom, Charles Frederick Brockdorff, wis probabbli huwa l-figura li tidher hawnhekk. Qegħdin naraw li għandu l-apparat ma' ġenbu, hija tipinġi u jidher f'iktar minn veduta waħda. Nerġgħu naraw hawnhekk pereżempju, bl-istess ħwejjeġ, bl-istess apparat miegħu li wis probabbli huwa autoritratt fejn jurina l-artist innifsu waqt li qiegħed jaħdem. Tajjeb ngħidu li dawn mhumiex sempliċement veduti pittoreski, imma huma pjanati u mfassla bħala dokument kemm jista' jkun sħiħ tal-Ġgantija. Eżempju veru sabiħ ta' dan ta' kif pjanta hija marbuta ma' oħra huma dawn iż-żewġ pjantijaw, għaliex għandna l-għonet fis-serja kollha hemm veduti ta' kull kamra differenti ġewwa t-tempju. U hawnhekk taraw din il-figura fil-quċċata ta' waħda mill-blatiet l-iktar twal. Hawnhekk taraw li qiegħed propju jieħu kejl u għandna l-kejl miktub, 19 pietu nofs. U għaw naraw l-istess figura, imma narawha minn daru. Biex meta xi ħadd qiegħed jara dawn l-akwarelli wieħed wara l-ieħor, qiegħed jifhem li qed jara l-istess ġebla minn angoli differenti u b'hekk jista' jaqgħadhom kollha flimkien. Fi xi episodji oħrajn nerġgħu nitkellmu fuq ftit aspetti oħrajn ta' kemm kienu importanti anke bħala mhux biss dokument arkeoloġiku, imma anke wieħed soċjali. Saħħa.